Li tkun fil-gvern jirrikjedi sens ta' tmexxija biex tixpruna futur aħjar għas-soċjetà. Għal dan il-gvern li tala għajn waħda mhix soluzzjoni, speċjalment jekk tinħoloq inġustizzja. Dan intqal f'artiklu pubblikat fil-Gazzetta Malta Today, miktub mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, mill-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard u mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Rebecca Buttigieg. Dan b'referenza l-emenda fuq l-abbozz numru 28, wara li fl-aħħar xhur l-Avukat tal-Istat ipprovda parir legali hekk kif il-liġi kif inhi ma tipprovdi l-ebda eċċezzjoni f'ċirkostanzi fejn it-tabib ikollu bżonn jintervjeni biex isalva l-ħajja ta' mara tqila li tesperjenza komplikazzjonijiet waqt itqala. Iż-żewġ ministri u segretarju parlamentari qalu li fid-dawl ta' dan kienet ir-responsabilità tal-gvern li jaġixxi. Kien għalhekk li f'Novembru li għadda tresqet emenda fil-Kodiċi Kriminali li ddikjarat li dawn iċ-ċirkostanzi mhux se jibqgħu suġġetti għal passi kriminali. L-emenda li għaddiet mit-tieni qari fil-Parlament issa tinsab fi stadju ta' kumitat wara diskussjoni wiesa'. Fearn, Attard u Buttigieg fakru kif kien hemm min iddikjara li dan l-intervent leġislattiv ma kienx hemm bżonnu, iżda huma ma qablux. Irrimarkaw ukoll li kien hemm min qal li l-emenda għandha tkun implementata imma titneħħa kull referenza lejn it-terminu is-saħħa tal-mara. Hawnhekk ukoll ma qablux. Qalu li minkejja kull opinjoni il-gvern rid jikkjarifika l-affarijiet biex jipprovdi serħan il-moħħ. It-tliet membri fil-kabinett tal-gvern ispjegaw li issa fi stadju ta' kumitat hemm emenda aktar ċara ta' dan l-abbozz wara xhur ta' konsultazzjoni ma' individwu waqdiet mhux governattivi minn kull spettru, fosthom mediku u legali. Huma deskrivew l-aħħar żviluppi fl-emenda bħala definizzjoni aktar ċara tal-liġi biex tipprovdi serħan il-moħħ u twaqqaf it-tixrid ta' informazzjoni ħażina, primarjament bir-responsabbiltà min-naħa tal-oppożizzjoni. Aħna 3 persuni differenti, b'isfond professjonali differenti u b'esperjenzi differenti. Iżda hemm ħaġa waħda li taqadna, ir-rieda li nġibu ġustizzja. Kitbu Fearn, Attard u Buttigieg. U ma żejdu li dan huwa l-istess prinċipju li jaqat lill-gvern u fil-waqt li kienu konxi li dak propost kien se jiġġenera reazzjonijiet differenti, fl-istess waqt jafu li se jipprovdi serħan il-moħħ f'ċirkostanzi straordinarji. Li ma naġixxux jew nippretendu li l-problemi jissolvew bil-inħarsu naħa l-oħra għalina qatt mi se tkun għażla. Aħna qed naġixxu b'mod responsabbli biex insalvaw il-ħajjiet, temmew jgħidu Chris Fearn, Jonathan Attard u Rebecca Buttigieg f'dan l-artiklu.